Fl-Uffiċċju tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali saret iċ-ċerimonja simbolika tal-għoti ta' ċ-ċwievet tal-Uffiċċju tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista mill-eks Kap Adrian Delia lill-Kap il-ġdid Bernard Grech. Adrian Delia jawgura lill-Kap tal-Partit Nazzjonalista għall-ħidma li dieħel għaliha fit-tmexxija tal-partit. Il-ħidma ta' Bernard Grech bħala kap tal-Partit Nazzjonalista bdiet nhar il-Ħadd li għadda. Bl-Avukat Grech isir id-disa' kap tal-Partit Nazzjonalista wara li rebaħ il-fiduċja ta' 69% tat-tesserati. Bernard Grech irringrazzja lil Adrian Delia għal kontribut li juta bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Qabel u ltaqa' wkoll mas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammid Demek. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista għalli din il-kariga iġġib diversi responsabiltajiet magħha u hu kien qed jidħol għaliha b'sens ta' umiltà u b'impenn li jisma' lin-nies. L-Avukat Bernard Grech twieled irħal ġdid fit-8 ta' Ġunju 1971 miżżewweġ lil Ann Mary u jgħixu l-Mosta huma għandhom żewġ tfal, Neil u Marija. Għal diversi snin ħadem bil-volontarjat maż-żgħażagħ, il-persuni bi bżonnijiet speċjali u l-Malta Community Chest Fund. Flimkien ma' Ann Mary kienu jagħtu l-korsijiet lil koppji li kienu se jiżżewġu mal-moviment sakana. Kien ukoll l-avukat tal-Malta Football Referees Association u l-President Onorarju tas-Soċjetà Filarmonika San Pietru ta' Birzebbuġa fejn għex parti minn tfulitu. Għal xi żmien Bernard Grech kien ukoll visiting lecturer fl-Università ta' Malta. Dawn il-jiem mistennija jkunu importanti immens għal kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista b'numru kbir ta' laqgħat skedati.